Hello. Hello. Hello, Robert. Paċi ma'kom, Iva. Ukoll. Bissima. Etniħu għos nisma program fuq iżwiċ il-lejla. Jena il-mara tijaj li s-seda għaddeta ħajata dejjem insomma. Iwa, bdejt nħobba ħafna liktar u rejt nħobba liktar meta bdejt timrat. Emmek anka jisa eżempju ma passilitux dan, tifhem? Għax kienet feta zaħira ħafna, 26, 27, u jena kontat nizajru kol. Allura, u mitet ta' 42, insomma, ħalli d-dinja. Issa, l-għantieri nilħaq fej laħqeti ġifiri, li ma nitlifx fej marreti. Issa, minna ħal-oħra, dejjem bqajt pero nismar klim li kienet tajdli, avolja minn kajadni zaħi fleta jiena u minn kajad għandi tfal u minn kajad salib issa jisu ktar tqal fuq spallejja u dan. Kienet dejjem tajdli, Robert, ħalli dejjem fidejn il-molej, għawda fil-molej. U dal-klim, jekk iġuni xi problemi, jekk iġuni xi affarijiet qal, xejn, niftakar fihom, inħalli fidejn il-molej u nħoss il-paċi u l-fer f'qalbi. Minkejja li nkun għaddej minn ċertu zbatija, minn ċertu solitudni, minn kollox. Imma għax il-fer li tiġġesu veru, ħadd ma tista' jgħulek, minkejja kollox dan. Jien nesperjenza issa ma nafx kienx minn ġinuni jew le. Anzi nirringrazzjawk Robert li samt ma għandi l-esperjenza kjella anke l-koppji li qegħdin nisimgħuna u l-familji wieħed jitgħallem kemm kelma tajba, kelma ta' ġid, kemm tista' tħalli frott u tnissel dan il-ferħ tal-mulej. Nirringrazzjawk Robert għal l-esperjenza tiegħek nkomplu nieħdu. Għax sarilna ħafna ħin u fadlilna telefonat. Il-paċi magħkom u nitolbu għal koppji miż-żewġin dejjem. Biex jibqgħu ma' qogħdin dejjem flimkien u bil-valuri ta' Sara. Amen. Paċi miegħek Robert. Bye bye. Hello. Hello. Hello, Hello, nsemmilkom il-paċi magħkom. U vera grazzi u proset ta' dal-programm li qed tagħmlu kull nhar ta' Sibt. Minna qatt ma hija Robertin ukoll li l-mara tiegħu għamilt ħabib magħha l-isptar ukoll kont Alla jaħfilha. Kemm sabiħa meta l-familja bħalma qed tgħidu intom titlob flimkien, tibqa' flimkien. Għalkemm ikollok problemi mart waġat il-familja nafu li anke l-ħajja manke mhux il-familja, il-ħajja tagħna ta' kuljum hija dejjem rridu ngħadduha bi problemi ferħu b'kollox mhux vera. Però l-importanti ħaġa kif qed jgħid ħija Robert. Meta nintelqu fidejn il-mulej. Żgur li ma jkun jonqsok xejn iżjed. Meta tafda fih, meta inti tintelaq, meta titlob l-Ewkaristija mqazza. Anki minn uħuti ngħidilkom kikolkom ftit ta' ċans morru għal kollox insibu ħin. Intefgħu quddiem Ġesu Ewkaristija, oqgħodu anki fis-skiet, anki ma titkellmux. Ġesu jaf għal xiex mort hemmhekk quddiemu. U tara il-ferħ li jibda dieħel fil-qalb tiegħek u dejjem tfittxu u jien ngħidilkom li kitmur 5 minuti tibda tmur 10 kwarta sija u kważi tintilef hemmhekk f'dak is-skit tiegħu illum għandna dawn il-kappelli għal grazzja tal-Alla li qed jiftħu vera tħossok miġbura mal-mulej u t-toqol li jkollok ibqgħu ċerti għal kemm ikun qiegħed hemm imma jisparixxa għax Alla jarfaħunna. Nirringrazzjawk ta' il-paċi magħkom u jekk jogħġobkom fit-talprakom daħlu ħafna fiż-żwiċijiet l-infarkin ma dawk li tagħhom. Il-paċi magħkom u nirringrazzjakom. Miegħek ukoll. Nirringrazzjawk Mulej Ġesu tal-li kont magħna matul din is-sija.
U nixtiequ f'dal-ħin mulej li inti tibgħat mill-ġdid il-grazzja tal-Ispirtu Santu fil-qalb ta' kull wieħed minna li qegħdin insegwu dal-programm. Nixtiequ nitolbuk mulej Ġesu sabiex tħares lejna u tassew ikollok ħnina minna mulej. Nixtiequ nitolbuk mulej Ġesu għal Mirja mulej sabiex inti tkompli tkabbarha fl-imħabba tagħha lejk u tkompli tħalliha tidħol f'intimità miegħek. Nitolbuk mulej Ġesu anka għal dik it-tifla mulej Ġesu li għandha bżonn il-fejqan fiżiku mulej inti taf min taf x'għandha bżonn. Nitolbuk mulej sabiex tfejjaqa mulej. Nitolbuk anka biex iġib il-paċi bejn il-ħbieb mulej kif talbitna dik il-persuna. Nitolbuk mulej anka għal dik il-persuna li ddur bl-anzjani fil-waqt li stess hija ġewwa bdara. Nitolbuk sabiex tfejjaqa mulej kompletament għall-glorja tiegħek u taqqadha marida tiegħek. Nitolbuk anka biex teħles dik il-persuna mill-vizzju tas-sigaretti mulej u l-daw kollha mulej Ġesu li jixtiequ jaqtaw is-sigaretti f'dal-ħin nitlob mulej illi l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek tilliberhom tagħtihom dan il-ħelsien totali mulej Ġesu. U nitolbuk anka mulej għal dawk it-tfal kollha li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet anka dawk li qed jippreparaw għal low levels u għal A levels mulej Ġesu qegħdin jagħmlu l-mocks għatihom id-dawl tiegħek u l-għerf tiegħek mulej Ġesu. Ejnhom jiftakru dak li studjaw. Tolbuk għal dik l-anzjana mulej Ġesu marida biss li b'disk, għati għal fejqan meħtieġ mulej Ġesu għal glorja tiegħek nitolbuk din ħaġa. U għat illum mod partikolari mulej nitolbuk għal żwiġijiet kollha. Nixtiequ nagħlulek mulej il-dawk iż-żwiġijiet li qed jitkissru. Nagħlulek mulej dawk il-koppji li relazzjoni ta' bejniethom qed isibuha ħafna diffiċli mulej Ġesu u forsi waslu biex jisseparaw. F'dal-ħin nitolbuk mulej sabiex l-imħabba u l-ħnina tiegħek tinfet il-qlub ta' dawn ħutna. Nitolbuk mulej sabiex inti kollok ħnina minna. Nitolbuk mulej Ġesu sabiex tagħtina d-don tal-umiltà. Għad id-don tal-umiltà tal-maħfra mulej Ġesu. Ejna narfu mulej li meta naħfru aħna nulgħu mhux niċċekknu fil-fatt inkunu din insiru bħalek. Għalhekk nitolbok mulej Ġesu idħol int u qaqqat mill-ġdid mulej il-koppji mifruda f'dal-mument. Nitolbok mulej Ġesu ġib l-għaqda, ġib l-imħabba, ġib il-maħfra, kun int l-salta mulej. Reġġalura u kollu liet lejn il-ġenituri tagħhom mulej Ġesu. F'dal-ħin stess mulej inti tista' tmiss il-qlub ta' tantu liet illi ħaduha kontra l-ġenituri tagħhom li telqu mid-dar illi ma rridux jafu bil-pariri ta' ommhom missierhom. Ġibhom lura mulej Ġesu. Nitolbuk għamel jkun hawn laqda fil-familji. Nitolbuk anka sabiex l-aħwa mulej li huma miġġielda bejniethom huma jagħmlu paċi. Mulej nitolbuk neħħi kull firda mulej Ġesu. Waqqaf mulej Ġesu l-ħidma tal-għadu tagħna li prova jifret fil-familji tagħna, imma iġbor il-familji tagħna flimkien. U llum il-ġdid Marija, int li kont f'Kana, aħna wkoll nistidnuk ejja fil-familji tagħna u nikkonsagrawlek f'dal-ħin lill-qalb immakulata tiegħek, il-familji kollha tagħna. Marija ħuħsibhom int u wellet il-Ġesu fihom u wassalhom fir-rieda tal-missier. Amen.